Il-Viżjoni Ekonomika Nazzjonali tal-Gvern tirrifletti x-xogħol li sar mill-Kamra tal-Kummerċ fl-aħħar 18-il xahar. Dan kien kliem il-President tal-Kamra tal-Kummerċ il-Perit David Xuereb li temm it-terminu tiegħu u fl-laqgħa ġenerali annwali elenka x-xogħol li sar biex in-negozji f'pajjiżna ikomplu javvanzaw. Il-Perit Xuereb qal ukoll li l-Kamra taħdem fuq diversi proposti biex anke tgħaddihom il-Gvern. Fosthom anke r-rakkomandazzjonijiet dwar kif pajjiżna jista' jirkupra mill-pandemija. Bla dubju waqt il-laqgħa semma l-fatt li pajjiżna flimkien mal-kumplament tad-dinja għaddejjin minn żmien ta' sfida li ġabet magħha l-imxija tal-COVID-19. Madankollu, is-Sur Xuereb sostna li l-isfidi għandhom jinbidlu f'opportunitajiet. Iżda biex dan iseħħ importanti li negozji f'pajjiżna jingħataw il-kuraġġ sabiex malli tgħaddi l-pandemija, in-negozjanti Maltin joħorġu b'idejat ġodda u għalhekk bħala pajjiż inkunu aktar kompetittivi. F'messaġġ li bagħtu lix-xandar fil-laqgħa il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-2020 se tibqa' mfakkra l-aktar sena li tat sfidi. Dr. Abela sostna li flimkien konna reżiljenti u fakkar kif il-Gvern ħafuqu il-pis finanzjarju biex ikompli jwieżen lin-negozji u jissalvagwardja l-impjiegi. Throughout the last 12 months, we have worked closely together on improving economic policies to make them more suitable and to change them as needed. And I am pleased to say that the results speak for themselves. A steady decline in unemployment since June. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ żied jgħid li l-Kamra trid tkun sieħeb strateġiku ma' negozjanti Maltin sabiex jintlaħqu l-għanijiet tagħhom. Intant kif intemmet il-laqgħa immedjatament infetħet il-votazzjoni għal bord eżekuttiv li għall-ewwel darba fl-istorja hemm numru kbir ta' kandidati nisa li tefgħu isimhom għall-elezzjoni.